Iva Mulej Ġesu. Naħżel li nimxi warajk anka fej ma jamilx sens. Nirringrazzjak għal kull ħaġa li inti tajtni, li tolbok tiftaħ il-qlub bitlufa u birek kull min qed jisba bħalissa. Intu s-santu bix-xini jent. Isma' commitment minar kompromess, mexxini jent mullej għal dak li jmiss. Irrid nimxi warajk għax inti raj, Iva nemmen naf li inti ħaj, u Spiritu Santu naf li se toħodni jem, u f'din ix-xita naf li se tini l-ken. Hemm raġuni għalfej fil-maltemp inti ħatni, biex mizzerrija l-ħażina inti teħlisni u s-saxħaħni. Suicide kelli ġewwa moħħi, fallimenti wara fallimenti, meta kulħadd warrabni mulej intru li ġejtu ħabbejtni, għax qatt ma nista' ninsa l-esperjenza ta' dak il-mument. Flimkien u ma dejnija iżda xejn ma kienet faċilment. Jiena kont billaċċi u inti ġejtu tajtni l-ilma, jiena kont mitluf u inti ġejtu tajtni tamma. Iżda xorta jkolli bżonn nisma' leħnek ikellimni, jew inkella niġi niftaħ qalbi miegħek għax naf li int biss tifhimni. Mart il-ħadd ħlif lilek, għax il-bniedem ifallik, għalhekk tallimni tfajnija biss fuqek. F'dal-maltem spiritwalment naf li għandi bżonnok bħalissa, lennu noqgħod biss fuq klimek għax naf li inti biss tista'. Irrid inżommok miegħi sal-mument li jien immut, u meta jasal ħin imulej ma rridx imur b'disappunt. Irrid norrik li nħobbok, ara x'hemm ġewwa qalbi, irrid norrik li afdajtek tin il-fidi ġewwa talbi. Irrid nimxi mill-passat jien naffer kull mill-lejli weġġa, irrid nimxi l-qudiem Iva mulej birek l-dewwa u neħħi l-mibeda. Għadna kollha l-Kristjani, bejnietna miex il-battalja staħna kontra d-demonji. Nissa l-salta tiegħek kallimna wkoll niġġieldu flimkien, jilles li nkun l-ewwel wieħed nolli dejja mulej nawnu jien. Ħajti kienet imkissra kont ngħid aħjar kieku jimmiet, istinti ġejtu salfajtni ħloq xi ħaġa minn dan irmiet. Commitment mingħajr kompromess, mexxini jidmu lej għal dak li jmiss. Irrid nimxi warrek għax inti raj, Iva nemmen naf li inti ħaj, u Spiritu Santu naf li se toħodni jem, u fix-xita naf li se tini l-ken. Hemm raġuni għalfejn fil-maltemp inti ħatni, biex mizzerrija l-ħażina inti teħlisni u s-saxħaħni. Nixħat lili nnifsi, imlini bl-Spiritu tiegħek, nixxeħed arkub tejja inċedi kollox lilek. Li nimxi miegħek deċiżjoni minn din jien konvint, għax mingħajrek jien minn xejn u kollox huwa int. F'dal-ministri u talenti, f'dak kollu li inti tajtni u afdajtni, naf li ġili nqastek iżda tiddejjem ħfirtli. Namel dak li trid ikun dak li trid minni, u x'se tagħmel meta l-ħajja tiġi tik biċċat, ħallija tik ġew wiċċek jew ma taqta' qalbek qatt. Ftakar li Ġesu Kristu wkoll kien minn dan il-platt, iżda se li jibqa' msallab għax minnek ma qata' qalbu qatt. Hemm min ibih ġismu, hemm minnu bla tama, hemm min ibih ruħu għandna qafama. Dak li jagħmel ix-xitan jiġi jħodlok l-identità, iżda l-għandu pjana lik l-għan tal-istenza. Jiena kollox lilu ġedejt u għabinni bnidem ġdid, niprofa ngħix fid-dawl Iva mulej l-Ispiritu tiegħek irrid. Meta aħna ssawatni kinti ġejtu fejjaqtna, meta aħna sallabni kinti ġejtu salfajtna. Għalhekk ħadd mhux se jwaqqafni b'din il-mixja se nibqa' dej, għalhekk se nitfal fidi fik u tippreparana dak li ġej. Inti dak li teħlista minn kull forma tadnu, bil-weda tiegħek naf biċ-ċerza seħħ Iva mulej hemm miktub. Commitment mingħajr kompromess, mexxini jidmu lej għal dak li jmiss. Irrid nimxi warrek għax inti raj, Iva nemmen naf li inti ħaj.